Iż-żgħażagħ Francesco Fenek ta' 21 sena minn Marsaskala u Lorin Xikluna ta' 22 sena minn Raħal Ġdid qed jirriskjaw sentenza ta' omor il-ħabs. Dan wara li l-ħadd filgħodu tres quddiem il-Maġistrat Giuseppe De Micoli mixlija bl-omiċidju tal-immigrant Lassana Sisse fuq bażi ta' mibeda b'bażi tar-razza tqanqil ta' mibeda razzjali l-attentat taqtil ta' żewġ immigranti oħra fl-istess każ kif ukoll il-ħitten dran fuq immigrant ta' 17-il sena f'każ separat fi Frar. Akkużati wkoll bil-possess ta' center fil-pubbliku li għamlu użu minn vettura bla pjanċi ta' reġistrazzjoni kif ukoll b'sewqan perikolus. Dan apparti akkużi ta' qtil ta' annimali fosthom qtates u għasafar. Xikluna qed ikun akkużat ukoll li kiser l-kundizzjonijiet ta' sentenza preċedenti. Iż-żewġ żgħażagħ wieġbu li mhux ħati iżda ma saret l-ebda talba biex jinħelsu mill-arrest. Sadattant qabilhom tressaq ukoll żagħżugħ ieħor ta' 25 sena residenti f'Marsaskala li jismu ma jistax jissemma fuq ordni tal-qorti u li oriġinarjament kien maħsub li huwa involut fl-istess każ. Fil-fatt il-pulizija kienu marru biex jarrestaw lil dan iż-żagħżugħ għaliex kellhom suspett li kien involut fil-qtil tal-Lassana Sisse. Minflok fir-residenza tiegħu sabu droga u armi bil-konsegwenza li issa qed jaffaċċja akkużi ta' traffikar tal-kannabis, pussess aggravat tal-kokaina u pussess ta' munizzjoni. Madankollu żagħżugħ ikkopera b'mod sħiħ mal-pulizija u saħansitra għen lill-pulizija biex imexxu b'investigazzjonijiet oħra. Fid-dawl ta' dan iż-żagħżugħ li wieġeb mhux ħati jingħata l-libertà proviżorja fuq depożitu ta' €2,500 u garanzija personali ta' €15,000.